Edina u Pembroke, ġurnata mhux mill-isbaħ kif qed taraw, rih qawwi, però qalu li mur Pembroke, iltaqa' ma' Mark. Għandu karozza vera unika qalu li karozza moderna di biex intikom hint, però mhix classic jew di, però qalu li karozza vera unika. Ħana raw naqra, wasanna. Dan huwa Mark Julian Borch. Għandu 33 sena u ġuvni. L-ewwel karozza tiegħu kienet Ford Fiesta, imma l-karozza tal-ħolm tiegħu il-Bentley Continental GT. Il-vettura ħarġet fl-2016, iżda waslet għand Mark 3 snin wara. Għandha magna 2 liters, 210 brake horsepower, hija hatchback 5-door, il-Mini Cooper Works 210, 5-door hatchback. Hawn aħna, Mark. Mini Cooper Works 210, xini dil Cooper Works u 210? So basikament pala modell u jiġi bejn il-Mini Cooper S u l-John Cooper Works. U li għandu bis-sens li huwa l-unika karozza 5-door hatch mill-Mini aparti il-Carbon fl-Amerika li x'ismu għaw li huwa 5-door u huwa wkoll JCW tuned. U kif qed tint, dan huwa hatchback 5-door. Eżatti, eżatti. Allora għandek ta' fint għandek il-tipo il-performance ta' JCW minus the 18 brake biss, hemm differenza bejniethom. Għax il-JCW minna li tal-istess sena 228, u dan hija 210. Allura eżatt. L-unika differenza nimmaġina għax ma bidlu xejn fix-xasi. Ix-xasi żammew ta' Cooper S u mhux tal-JCW. M'immaġina di għal emmeda differenza. Naraw naqra kif edna, għandek il-5-door hatch, ħaniftaħ naqra ħanaraw ġewwa. Ġewwa spazzjuż ħafna, Mark. Iwa, tal-li hu spazzjuż. I mean, fi verità, I'm technically speaking, huwa family car fi verità, with a bit of oomph. Family car, for very particular families. Għandek raġun, huwa family car għax għandek. Għandek seats kif wara, mhuwiex dak l-extra seat li kultant idaħlu ġo kupes. Għandek raġun, family car, family car, issa naraw fuq it-triq dal-family car ħadd araw naqra. Għalfejtitħa, family car. Anki l-kit tiegħu, il-body kit tiegħu huwa xi ħaġa stupenda. Daħaret stock mill-. Hija kollox factory fitted. Factory fitted. Kollox factory fitted. Tantu hekk l-ajdut jgħidu li da skont min tipo beħejt xajtu minn għandu u anka dealership għalilu li dan huwa l-aħħar wieħed, l-aħħar Works 210 li ħarġ mill-fabrika qabel ma waqfuhom kompletament. Tantu hekk huwa l-unika wieħed li ħarġ mill-fabrika bil-Union Jack bħala rare x'ismu mhux l-oħrajn kollha bid-design it-tont. It-tont issa, eżgur. Ma biex immarka tal-aħħar da ħarġuh bil-Union Jack. Tantu hekk is-seats u hekk jaqblu miegħu wkoll bħala mudell. Wednikom vetturi uniċi vera. Tara? Rajtlek dexkem quddiem, dexkem. Iwa, dak ukoll factory fitted. Factory fitted u factory fitted ukoll. Tipo kollox sinkronizzat mal-karozza. Għajkun jaf meta xejn, meta ntefa. U anka meta jintefa jibqgħu jirrekordjaw anka sigħat wara biex anke kalers qatt jiġilu ġaġa parkjat. Parkjat jew taf ukoll. Jo forsi jisser u hekk. X'qed naraw, Mark? Ten Twin Power Turbo, x'ismu 2 liter, 210 brake. X'ismu għaw. Fi verità ekonomiku għal tipu għalli hu ekonomiku immens. Sakemm ovvjament ma tafaslux ftit għax hemmhekk. Sakemm mhux il-ħin kollu qed tuża dawk it-210 u 2 liter. Eżatti, turbo l-ħin kollu. Ma jekk tisu normal. Biex tmur tixtri naqra l-ħalib fil-għodu. I mean, għax huwa family car, qed li le. Min oriġinarjament it-tfajla li kelli qabel dak kien irraġunar għal li tipu għandna bżonn karozza 5-door. Jien ma nafx xbun il-5-door, nkun onest. U qalt li ġib karozza family car, tu okej jiena. U ħallit f'idejk. Ekku. Ovvjament, smajtek tgħid it-tfajla li kelli qabel, ovvjament. Ma sfurġa. Qabel di. I mean, ma dinniex flimkien ovvjament. Yes. Ma għadna ħbib, tantu għadna nitqu biha l-affari. So. U sandek love of my life ġdida. Edha hawnhekk. Family car, picnics fix-xita, le? Xiri fil-ħodu, le? Però, my friend,
tal-bliħ. Thank you. Mark, kif did il-passjoni tijek għal-karozzi? Min dejjem jienu joġbuni il-karozzi, min dukella jetta zaħira ħafna. Joġbuni ħafna karozzi Ingliżi, għamin konnex l-Ingilterra għal-żmien twil it-temp. Allura ta' fenti snin għandi daqxej bias għal-jom, għanajtek. Biex nkun onest, min dejjem jienu jetta kon zaħir xtaqt nkun mekanik. Imma mbagħad, ironikament, ma ħafx nitħammeċ. Don't work with the full karozza tiegħi, eżempju anka karozza ta' sħabi, dejjem laffajt li ma nitħammitx nagħmel, jew l-electronics tipo, jew xi ħaġa hekk tipo ma miss magni, ma taqbad lilhom. Meta kont żgħir l-Ingilterra, li ma kienu dawk il-karozzi jekk li kienu jiġbdu lek l-attenzjoni? Kien hemm dak iż-żmien niftakar kien hemm MG parkjat fit-triq tagħna kien veri joġobni dak iż-żmien. Imman baħt mafxala, jisu tafint, il-minis kien dejjem jaġbuni, għax karozzi żgħar jaġbuni, ħankun onest, ma jaġbunix karozzi kbar. Allura, kienu jaġbuk il-karozzi żgħar meta kon żgħir, imbagħad kbirt, kif baqgħet il-passjoni fik imma, kif baqgħu jaġbuk il-karozzi, qed trid issir mekkanik, ma sirċ? Ma sirċ mekkanik, imma biex nkun onest miegħek, l-ispidu hekk jaġobni. Imma ovvjament ma sirx issuq fit-torro tipo tafint. Normalment jom mur overland, un so hemm għax ovvjament il-motorways u hekk għandhom speedi ola u tuktar gost biex għandhom fuq l-autoban. Il-karozzi bħala engineering, tipo dik il-ħaġa għandek l-estetika u għandek reliability. Qisu marriage bejn mechanical u aesthetics, ma taġobni wisq. Qed li tħobb tmur overland u hekk irrakkontanna xi ħaġa. Żemmi darba waħda demina dejjem known biex insuq, anka sħabi meta ċamplu lek dejjem x'int tagħmel qed insuq. Imma allura nies jgħidu l-isma' Mark trid tiġi magħna l-ewwel hemm l-aħħar trip li kelli tlajt sa kelli nitla' sa Spanja qabel il-pandemija biex intellgħu żewġ tiegħek tagħtes u spiċċaj co-driver. Imma mbagħad kif tlajn hemm fuq skop kien hemm daqsxejn problemi bħall-COVID allura like għamlu tipu ħajjitna aktar diffiċli milli sibna u kien irġgħu nirritorna lura waħdi żewġ tiegħek tagħtes u din il-karozza. U apparently kif inżilt minħabba l-kont waħdi deċidejt li naqbad Grimaldi bejn Spanja sal-Italja biex norqot mqar lejl minnhom. U spiċċajt kif inżilt l-Italja daruni l-karabinieri. Għax tipo, ma nafx ta' qabli apparently kien ipejjem fija, nejn għajdu hekk. U spiċċajt daqsxejn in-trabil u narhom quddiemi jitgżar ma' karozzohra u xebba mistoqsijiet tipo, u hekk qed ngħidhom isma' jiena żewġ tiegħek taħtes għandi, tipo mhumiex tiegħi, ġest niżilhom lejn Malta. Il-basket tiegħek xi tnieħu l-basket u għamlu li tridu tipo. Imma ovvjament raw li ma m'hemm xejn tipo x'ismu jiena ovvjament. Spjegajtulhom is-sitwazzjoni x'inhi u like tilhom il-kozza mhix tiegħi hekk ġest qed inniżla Malta u kollox għadda b'wiċċ il-ġid. Intu sħabek tħobbu hekk taqsmu dal-hobby tal-karozzi? Iwi, I mean nitilgħu sqallija u l-Italja off-road ukoll. Tipo, I mean jien normalment jew nkun navigator jew nkella cup holder x'noqgħod fin-nofs u Land Rover li nsuq aħna bih m'għandux cup holders, allora nżomm it-drink żiena. U għandek vantaġġ għax meta tkun itħawwad like, woo, okay. U ma waqgħux so. U dejjem stidnu nies u naħseb xogħol tajjeb qed nagħmlu. Il-karozzi mhuwiex hobby irħis, vera, jiġifieri ikollok konflitti bejn il-hobby u l-ħajja personali jew il-familja jew l-ħbieb. I mean, biex nkun onest, I mean, la jisek titħol għalija, mbagħad jisek known għalek, tantu hekk inżomm ċertu savings għal ċertu replacement parts, għax mingħajr ma trid. Mhux qed ngħid kisser ta' ma jkollok il-wear and tear. U dik il-ħaġa, I mean, jiena ma niflaħx ħafna tipo nies eżempju fejn jixu karozza. Alright, iżomma vera, imma mbagħad fil-verità mhux li tixtriha, li żomma fil-verità. Allora dik titaħsbilhom minn qabel tipo ċertu tipo replacements, ovvjament kull karozza tbagħti minn ċertu parts, allura titaħsbhom minn qabel terġa'. Imma min ħafna mill-fondi normalment petrol imorru u qabki. Il-familja tiegħek tissapportjak f'dal hobby? Le, għalihom familti għalihom karozza minn A to B u daqshekk. Jiena għalija
tajjeb it-tmur from A to B, I mean, preferi mill-li nimxi, imma nħobb nieħu gost ukoll meta nsuq. U anke eżempju karozza eżempju l-mini għandu rikba vera tal-ġen, allura dejjem daħqa biex tmur minn naħa sa naħa, jista' kanda go-kart fil-verità fit-triq. Li kellek tbidlu ma' xi ħaġa dal-mini tiegħek, ma xiex bidlu? Nbidlu forsi diffiċli għax biex inkun nasta minn orbott qalbi miegħu. Imma kieku kelli tipo nġib karozza oħra li mhix minni kieku most probably Continental GT. Kemm ilek taħdem fuq issa? Fuq da, I mean dan ilu għandi issa xi sena u nofs, roughly, imma għandi ieħor R50 ilu għandi 14-il sena u x'ismu għaw, u naħdem fuq spiss. Dan s'issa l-unika upgrade li għamiltlu minn iDrive 4 għamiltlu iDrive 6. Għax xorta żammejt il-unit l-oriġinali, ma kienet ukoll operazzjoni naqa x'ismu għax xtaqt l-aġent jagħmlu ma marriċ jagħmluli għaliex tipo policies work ħabba BMW hekk. Allura spiċċajt għandi kuntatti ġabuli unit għal iDrive 6 u touchscreen. Mbagħad għandi ħabib ieħor barra minn Malta ċismu għaw programmaħuli, tipo kollox remotely, kienet veri supal tal-films, tipo għandi laptop specifikament għandi l-karozza biss. Il-topic tal-ġurnata jekk tara naqra aħbarijiet u għat tibdil fil-klima u l-introduzzjoni ta' karozzi elettriċi. Inti l-opinjoni tiegħek fuq daw l-electric u l-hybrid cars? Biex nkun onest, ma ħanajdu hekk żbieħ l-electric u naħseb il-futur hemm sejjer. Imma dik il-ħaġa, one dik il-ħaġa li m'għandhomx vum-vum, tipo jena għażajra, ta' fint, għamil nofs il-preġju ta' karozza li tisma' l-magna, ta' fint. Dik il-ħaġa qed għandek battery. Vera kwiet, forsi jagħmlu żgħod speakers biex issimulate jagħh, okej, ma dejjem speaker, ta' fint. Indifferenza bej, ta' fint, tipo speaker u l-magna ta' veru. Issa qed tajt arloġġ digitali u arloġġ eżempju mekkanikali u tiktar gosp. Mekkanika tipo taraħ jaħdem milli digja l-opinjoni tiegħi. Spiss nisimgħu b'xi SUV enormi ġdid jew xi karozza lussuża ġdida. Iżda l-mini għadha moda anke llum. Minħobb din il-karozza jemmen li hija unika u ma jbiddilha ma' xejn. Hija karozza żgħira vera, imma komda kemm fl-irħula appakjati. Fil-kampanja fuq xi highway u anke fit-tlielaq. Il-mini ġdida kienet iddiżinjata biex tirrifletti l-ispirtu tal-modell klassiku. Kellha tkun fuq tagħha, mibnija tajjeb u komda biex issuqha. L-istorja tal-mini taħodna lura għall-20ijiet, meta dawk il-familji li ma kinux jaffordjaw karozzi kbar daru għall-Austin. Din il-kumpanija wara ftit snin inaqdet mal-Morris biex iffurmaw il-British Motor Corporation BMC. L-Austin 7 u l-Morris Bulldog bil-mod il-mod ġew irrippjazzati mill-Morris Minor. Din kienet suċċess enormi. Kienet mibnija tajjeb u kienet irħisa. Propju dak li kellha bżonn l-Ingilterra wara l-gwerra. Iżda kif it-traffiku fuq it-toroq beda jiżdied, inħass il-bżonn għall-karozza iżgħar. Alexis Agones li kien iddiżinja l-Morris Minor ġietu idea. The easiest way to win a bet of this sort is to make a car that is so unusual compared with all the other cars around it that it automatically becomes a status symbol. Uri tibni karozza li tkun komda imma żgħira, li jkollha spazju għal erba' persuni adulti, iżda li tkun sportiva fl-istess ħin. Dan għamlu billi bidel l-orjentazzjoni tal-magna u billi poġġa l-gearbox taħt il-magna. Il-mini kienet vera spazzjuża. Erba' minn nies kienu joqogħdu komdi ġo karozza ċkejkna. Din kienet rivoluzzjonarja. Il-mini għadha żagħżugħ daqskemm meta Alexis Agones ħażżes l-ewwel idea tiegħu fuq sarvetta ġewwa restaurant fl-1949. Iktar minn 60 sena mindu deret għall-ewwel darba, illum saret ikona. U għalkemm għadda da żmien kollu, il-mini misejra mkien. Mark, meta qaluli hemm mini Pembroke. Waħda unika, għattilhom mini. L-om persuna daqsi. Niftakar ħabib tiegħi kellu mini mill-antiki. U darba għalli għamorru dawra, ovvjament. Bil-kem tħalt fija dik il-mini. Di mini differenti. Di ħarira, ħarira, ħafna iktar spazjuża, għallik mill-li ħarira. Ħafna iktar spazjuża. Jgħed komdu jiena nsuqa, jgħed komdu inti ma' ġembi.
Ija karozza vera komda u vera kwieta. Vera kwieta del karozza, Mark. Ija il-soundproofing tijaw ġewwa tajjeb wisq għalli. Ma tismaħiex il-magna bil-kemm tismaħħa, I mean. Aħna maħniex insuqu ħafna, ovvjament hawnhekk miex telli għalli qed nagħmlu. Però bil-kemm tismaħħa l-magna minn ġewwa vera. Le, ekku. Ironikament, l-iktar minni jagħmel storbi fil-verità minnhom kollha. Ironikament, imma ovvjament aħna maħniex insuqu. Maħniex insuqu, maħniex intelqu, mhux l-iskop tagħna llum. Ija minn barra kif qed tint ironikament minn barra l-ħostija huwa xi ħaġa bellezza. Ovvjament il-magna, nimmaġina l-filter li għandek fuq silencer kollox għandek ħoss tal-ġen minn barra. Minn ġewwa bellezza. Kwiet. U vera konda. Oġbitni dil-karozza Mark. Oġbitni. Veru. Għandha rikba vera komda. Għandha anke suspension adaptive. Proze. Eħe, fil-fatt hekk kont se ngħid normalment meta karozza tkun armata jew għall-ġiri jew għat-tlila. Fuq it-toroq ma tantx ikollha rajt komda vera. Di però. Ekku. Għandek the best of both worlds. Ekku. Le tantu hekk u parissa jekk titfgħu eżempju sports mode. Jibbis ħafna. Eżatt. Eżatt. Ma tista' tissettjaħ xorta li ma jissettjaħ drive train li jissettjaħ suspension jekk ma jogħġbokx tipo. Eżatt. Tissettjaħ skont ovvjament fejn qed tissuq. Ekku. Jiena minix. Allura kont ftit dejjem weri dwar il-kumdita tagħhom għall-persuna tad-daqs tiegħi, però wow. I like my friend, I like. Għal-assajz li għandu u xismu għal-kumdita? You're right, vera. Komdu bizzejet għal-Malta, specialment. U kifedna, erba bibin, sit wara komdu. Eżatt. Mhuwiex wieħed minn daw il-mini seats li kultant issib ġo xi kupe. Lekku. Li bil-kemm joqgħod tifel fih. Hija karozza vera, vera komda. Min li għandek vantaġġ karozza bħal da. Li xismu, jkollok familja tipo, ċert għandek il-kumdita tista' tipo toħroġ jomu hekk. Mingħajr ma toqtilab ma' seats, għax tista' tagħmel RCR 50. Imma wieħed toqtilab bis-seats, toħroġ, taf hinn biex jitlu jħorġu, obstacle course ħiha. Obstacle course, eżatt. Jew hekk jew ikollok żewġ karozzi xe. Ekku. Waħda l-familja u waħda l-hobby. Ekku. Mark, dawra qasira morna vera, però kifetlek waqt li konna tinsuq, vera komda dil-karozza. Vera komda, ġifieri anki fi speed baxx, fejn ħafna karozzi sportivi batu at low speed, ti baqgħet komda throughout. Ekku, le ekku, dik il-kumdita tagħha, meta trid tkun tipo tużaħal kuljum tista' tużahom hekk trid tħudax iktar gost. Fil-fatt kif rajna eħe, meta trid tieħu ftit iktar gost toġobni kif tiddeskrivija inti. Meta tittieħu gost għandek fej għax ittik 210 horsepower, 2 liter, karozza ħafifa u ħafifa fuq it-triq ukoll. Ekku, għajmin ma se tużhom fit-triq imma taf int almenu dik inaqa żgħira taf int. Dik tagħmillek ejja ngħidu, tagħmillek l-overtaking faċli. Ejja ngħidu hekk nifqu hemm mhux hekk. Ekku. Le, però kif qed naraw, karozza komda, wara komdu immens. It's a full 4 or 5 seater car, it's a full family car, però bi specs tal-imġiene. Ekku. Specs tal-imġiene. Et jiddispjaċina ħaj kollin tijelek l-ura dil-karozza, kważi kważi. Għax għatma pretendejt li ħanniħu gost, le bis-serjetà, għatma kontent li ħanniħu gost daqshekk insuq minni. L-ewwel darba li soqgħod minni. Nostra. Miex l-ewwel darba f'minni, però l-ewwel darba li soqgħod minni. U vera għad gost insuqha dil-karozza. I like my friend. I like. Fakti xwieħed il-qoddim. Inkelmek, ħalli ma nivvintawx, xera. Għal ma nivvintawx. Mela, morru l-ura garax. Nistaw. Tlaqna.
fih karattru dak Mark, eh? Ux vera. U dik il-mini, dik il-mini Cooper Works 210. Wow. Qatt ma pretendejt li mini minn tant karozzi ħadha ġobni daqshekk. Forsi mhux sorpriża mela għalfej proprju dal-programm dis-sensiela dejn iħdik il-mini. Karozza żgħira, hatchback. Però hija family car kif spjegajna żewġ sit quddiem ovvjament u wara komdu immens. Jiġifieri tajba kemm għall-familja u anki kif qal Mark ukoll għal meta jkollu ftit jiġri ftit ovvjament fejn suppost. Hija karozza li ħarġet stock. Ma ramala xejn ħlif update għal software, update għal xi software żgħir u update jaħu laqas kellu għalfej daħlu għant l-aġenti u l-fabrika. Karozza vera stupenda. Mini, il-mini narawhom ħafna għandhom storja antika kif rajna anke matul il-programm. Toħodna lura l-50ijiet għal wara l-gwerra dak iż-żmien meta l-Ingilterra kienet jipprova joħroġ mill-faqar ta' wara l-gwerra. U dik il-karozza għamlet suċċess, kella ħafna kritika fil-bidu meta bdew jaraw fuq xiex kienu qed jaħdmu. Però hija karozza li baqgħet għal tul daw l-aħħar 60 kważi 70 sena. U karozza li għadha popolari anki f'Malta hawnhekk magħna. Għandna ħafna anki waqt li konna qed nirrikordjaw dal-programm tajna ma' ħafna fans tal-mini. Ħafna anki żgħażagħ li jixtru mini antikissima, forsi tas-70s jew tal-80s u jarmawha ftit. Ovvjament mhux kulħadd jaffordja jirranġa karozza f'daqqa hekk f'temp ta' xhur, però ħafna minn daż-żgħażagħ u anki oħrajn jilabu ftit ma' dal-karozzi. Ftitlaw fil-weekend jilabu fil-festi u ftit qed naraw numru ta' minis verament żbieħ. Mhux tabxej għandhom wieħed mill-ikbar clubs għaw Malta, il-mini fans ta' Maltin. Aw ħafna. U issa wara li qtajt ma' Marku tani l-opportunità li nirkeb fija u anki nsuqha ftit, naf għalfej iħobbu daqshekk din mini. Issa tafu, bej wieħed u ieħor kif ħa tibda tkun dis-sensiela, qed niltaqgħu ma' sidin qed naraw il-karozzi li jaħdmu fuqhom u li jħobbu b'tant u tant passjoni. U qed naraw x'inhi il-link bej daw il-vetturi u daw is-sidin tagħhom. Dil-ġimgħa kellna karozza moderna sowa. Il-ġimgħa d-dieħla ħammorru lura, my friends. Il-ġimgħa d-dieħla għandna karozza oħra li ċert li ħadu ġobkom, karozza mhux se ngħidilkom x'inhi issa. Hija karozza kbira, hija karozza klassika u iva. Hija vettura unika oħra f'Malta. Seguna l-ġimgħa d-dieħla. Taraw li għandi raġun. Grazie.